Dik li kellha tkun btala f'pajjiż twelidu nbidlet fit-traċedja. Kif anzjan tilef ħajtu wara li jereq fil-bajja tal-ħondoq f'Għawdex. Salvo Vella huwa l-anzjan ta' 73 sena illi tilef ħajtu it-tnejn fil-għaxija meta sabruħu f'diffikultà fil-bajja tal-ħondoq fil-qala Għawdex. Kienu għal-ħabta ta' 6:30 ta' 2 fil-għaxija meta anzjan ta' 73 sena sabruħu f'diffikultà waqt li kien qed jom fil-bajja tal-ħondoq. Persuni li kienu preżenti lemħu l-raġel fil-baħar u tellawh fejn anka tawh l-ewwel għajnuna tagħhom. Il-Times of Malta żvelat li dan l-anzjan huwa Salvo Vella, raġel Malti Awstraljan illi attwalment jgħix f'Melbourne u li kien f'pajjiżna għall-btala tas-sajf. Bir-rapporti jindikaw li dan ir-raġel jingħata għajnuna minn persuni fil-viċin anka permezz ta' defibrillator, apparat mediku illi jgħin sabiex il-qalb terġa' taqbad ir-ritmu tagħha. Il-pulizija tim mediku u ambulanza issejħu fil-post u minnu fih komplow jagħtu l-għajnuna lil Vella. Huwa ittieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal aktar kura, iżda sfortunatament kien iċċertifikat illi tilef ħajtu ftit tal-ħin wara il-wasla tiegħu fl-isptar. Il-Maġistrat Simon Grek ħattret inkjesta fil-waqt li l-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha brabta ma' dan il-każ.